Fid-dawl tal-ċirkostanzi li qegħdin iseħħu fix-xandir pubbliku u l-mod kif qed jitmexxa l-PBS, il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech bagħat ittra liċ-Chairman tal-Awtorità tax-Xandir Frank Farrugia sabiex issir laqgħa urġenti. Dan fid-dawl tal-ksur lampanti tal-imparzjalità kif ukoll il-manipulazzjoni partiġjana tal-informazzjoni mill-Gvern. Bernard Grech qed jitlob li ssir din il-laqgħa ma' Farrugia anke bħala sit tal-istess liċenzjat illi għandu l-obbligu li jħares il-Konvenzjoni tad Drittijiet tal-Bniedem u l-Kostituzzjoni ta' Malta dwar il-libertà tal-espressjoni u twassil ta' informazzjoni ġusta u bilanċjata f'soċjetà demokratika. Il-kap tal-Oppożizzjoni għalhekk qed jeżiġi b'mod formali sabiex din il-laqgħa mal-Awtorità tax-Xandir issir sa mhux aktar tard mill-ġimgħa 15 ta' Ottubru. Il-Partit Nazzjonalista ilu diversi ġimgħat jisħaq li f'pajjiż demokratiku mhuwiex aċċettabbli li jkollok xandir tal-istat li ma jkunx imparzjali. Xandir pubbliku li huwa maħtuf mill-Partit Laburista u spiċċa notice board ta' Robert Qabela. Fil-bulettin tal-aħbarijiet ta' tlieta fuq l-Istazzjon Nazzjonali, 36% tal-ħin kien allokat għal attivitajiet tal-Partit Laburista u l-Gvern, fil-waqt tal-Partit Nazzjonalista ma ngħata ebda spazju. Għal darb'oħra dan kollu għaturja ċara ta' Gvern Laburista li titrasforma xandir nazzjonali li huwa mħallas mit-taxxi tan-nies f'magna ta' propaganda għal Gvern Laburista. Magna li tuża kull mezz possibbli biex iddawwar l-aħbar favur Robert Qabela u l-Partit Laburista. Quddiem il-fatt li qed jirriżultaw jum wara l-ieħor iċ-ċittadin Malti jixraqlu li jisma' l-verità kollha u tkun salvagwardjata d-demokrazija, it-trasparenza u d-dritt għall-informazzjoni.